B'direttivi tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija matul il-ġurnata tal-ġimgħa it-tobba taċ-ċentri tas-saħħa ħadmu daqs li kieku u bil-lejl, ħdud jew festi pubbliċi. Effetta hekk it-tobba raw lin-nies fiċ-ċentri tas-saħħa tal-Mosta, il-Florjana u Raħal Ġdid. Il-Ministeru għas-Saħħa qal li jirrispetta id-dritt ta' azzjoni industrijali iżda minħabba li l-azzjonijiet ordnati mill-mam jaffettwaw il-kura tal-pazjenti, il-Gvern qed iġġorqu l-piż tal-azzjonijiet għaliex iħossu fid-dmir li jassigura li l-kura tan-nies tibqa' tiġi mħarsa. Enfasizza li l-pazjenti m'għandhom qatt ikunu vittmi ta' tilwimiet tax-xorta. Kompla jgħid li biex servizzi essenzjali ta' saħħa fil-komunità jibqgħu jingħataw u jitħares is-servizz fl-Isptar Mater Dei, talab istituzzjonijiet privati tas-saħħa li magħhom għandu ftehim biex jipprovdu huma ċerti servizzi sakemm it-tilwima industrijali tiġi riżolta. Milquta mid-direttivi tal-mam, is-servizzi tat-tabib tal-familja fil-kliniċi tal-Gvern tal-Gżira, Bormla, Ħalkirkop, Birkirkara u Ħalqormi. Il-Ministeru għas-Saħħa għamel tajjeb għal ħlas ta' servizz mill-privat biex f'każi urġenti nies minn dawn l-akkwati jinqdew minn tabib tal-familja. Servizz limitat ta' tabib tal-familja ingħata mill-Isptar Kapwa, l-Isptar St. James, l-Isptar Da Vinci u l-Isptar St. Thomas. Skont l-akkwata minn fejn ġejjin in-nies li talbu s-servizz li ġie offrut bejn it-8 ta' filgħodu u t-8 ta' filgħaxija. Il-Ministeru għas-Saħħa qal li s-servizzi mogħtija mill-infermiera fiċ-ċentri tas-saħħa jingħataw b'mod normali. Żied jgħid li kif taf tajjeb il-mam, il-Gvern dejjem offra impjieg għal kull tabib li jrid jaħdem fis-servizz pubbliku u jinvesti kontinwament fit-taħriġ tat-tobba u biex jispeċjalizzaw. Kompla jgħid li minkejja dawn l-isforzi xorta hemm bżonn ta' aktar tobba u għalhekk qiegħed jesplora kull possibilità biex jattira aktar tobba. Fi stqarrija l-mam qalet li hija sorpriża bit-twettieq ta' sħubija oħra bejn il-Gvern u l-privat illi sejħet irregolari bl-iskuża tad-direttivi illi tat. Dan li skont l-assoċjazzjoni l-att ta' ċentri tas-saħħa li operaw normali llum kien l-istess kif ikun hemm fil-ħdud u l-festi pubbliċi u li qalet huma biżżejjed biex tingħata kura urġenti. Akkużat lill-Gvern b'ipokrezija għaliex il-mam qalet jidher li hemm fondi sostanzjali għas-sħubija mal-privat u mill-banda l-oħra resistenza biex jiġu indirizzati l-ħtiġijiet bażiċi tat-tobba li jaħdmu fis-settur pubbliku. Qalet li t-talbiet tagħha huma ċari u urġenti, titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol, ammont adekwat ta' staff u infrastruttura sostenibbli ta' kura tas-saħħa pubblika.